Il-President Taljan Sergio Mattarella għaddej b'diskussjonijiet fuq medda ta' jumejn bit-tama li tinstab maġġoranza għal gvern ġdid Taljan. Dan ġara wara li l-bieraħ Giuseppe Conte rreżenja kif id-Deputat Prim Ministru Matteo Salvini irtira mill-koalizzjoni tal-gvern minħabba disgwid. L-instabilità politika mixejn ġdid fix-xena politika Taljana kif il-partit ta' Luigi Di Maio li kisira ma' Salvini jista' jifforma gvern ġdid mal-Partit Demokratiku. Iċ-5 Stelle ta' Di Maio jista' jingħaqad mal-partit ta' ċentru xellugi, iżda jekk Mattarella jidhirlu li din il-koalizzjoni mhix soda jista' joħloq gvern teknokratiku li mbagħad iwitti triq għall elezzjoni ġenerali oħra. Intant aħbarijiet oħra li qed jiddominaw fl-Italja hemm il-fatt li l-immigranti li kienu fuq il-vapur Open Arms iddaħħlu fil-port ta' Lampedusa tard it-tlieta filgħaxija wara li għaddew 17 ġurnata maqbuda fuq il-baħar. Dan wara li l-prosekutur Taljan ordna l-qbid tal-vapur. It-tnejn li għadda l-Ministru għall-Intern Taljan Matteo Salvini tal-permess lil 27 immigrant taħt l-età abbord dan il-bastiment sabiex jidħlu fl-Italja. Fuq l-Open Arms madankollu kien hemm mal-100 immigranti ieħor li baqgħu maqbuda fuqu wara li ġew salvati mill-kosta Libjana. Il-midja internazzjonali rrapportat kif madwar 15 immigrant pruvaw jabbandonaw il-vapur sabiex jaħarbu mill-kundizzjonijiet miżeri li kull ma jmur komplow jiddeterjoraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.